Il-Kummissjoni Ewropea qed tinvestiga lil Malta wara l-ment minn ċittadin Ingliż David Reeling dwar id-diffikultajiet li ċittadini tal-Unjoni Ewropea jsibu biex jiftħu kont kurrenti f'bank lokali. Dwar l-faċilitar biex ċittadini Ewropej jiftħu kont bankarju f'pajjiż differenti minn fejn jorriġinaw hemm direttiva tal-Unjoni Ewropea li pajjiżna kellu jintroduċi sa Settembru tal-2016. Skont il-Kummissjoni Ewropea d-direttiva ġiet introdotta fil-liġi Maltija wara avviż formali. Iżda issa l-investigazzjoni trid tara jekk il-miżuri kollha ta' din id-direttiva u x'qed jiġu implementati kif suppost. Id-direttiva kellha tiddaħħal fis-seħħ mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea sa 18 ta' Settembru tal-2016, iżda Malta naqset milli tagħmel dan. Għalhekk fl-24 ta' Novembru pajjiżna kien imwissi biex finalment id-direttiva ddaħlet fis-seħħ f'Diċembru tal-istess sena. David Reeling irrapporta lill-Kummissjoni Ewropea li ċ-ċittadini Ewropej li jaslu f'pajjiżna għandhom bżonn kont bankarju minħabba l-paga tagħhom, iżda dan mhux ikun garantit lanqas meta l-applikant ikun ġab indirizz ta' residenza permanenti. L-ilmenti huma persistenti minn ċittadini tal-Unjoni Ewropea li jirrisjedu f'Malta li jiddeskrivu l-proċess bħala wieħed twil u frustranti. U dan biex wieħed ma jsemmix li l-proċess għal ċittadini li mhumiex minn pajjiżet tal-Unjoni Ewropea, il-proċess huwa ferm itwal.